Il-partiti tal-lemin estrem marru tajjeb ħafna f'dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dan wassal biex fi Franza l-President Franċiż Emmanuel Macron sejjaħ elezzjoni bikrija u bekk kriżi politika fi Franza. Macron xolja l-Parlament f'mossa li qed titqis bħala sorpriża wara li Marine Le Pen tal-Partit tal-Lemin Estrem rebħet b'31.5% tal-voti. Minħabba fekk l-elezzjonijiet fi Franza se jsiru fit-30 ta' Ġunju u fis-7 ta' Lulju. Fil-Ġermanja l-Partit tal-Lemin Estrem Alternattiva għal Ġermanja ċelebra riżultat storiku u ġab iktar voti mill-Kanċillier Ġermaniż Olaf Scholz tal-Partit Soċjali u Demokratiku. Fil-Greċja l-Gvern Konservattiv Demokrazija Ġdida rikonoxxa li falla milli jilħaq il-miri li ġew stabbiliti mill-Prim Ministru Kyriakos Mitsotakis. Fil-Greċja kien hemm rekord ta' nies li ma votawx bħala sinjal ta' protesta l-partit fil-Gvern. Kelliem għall-Prim Ministru Grek qal li l-partit fil-Gvern ħal messaġġ li qed iwassallu l-elettorat u mistenni li jsir rixafil tal-kabinett tal-Ministri fil-Greċja. Fl-Ungerija l-partit immexxi mill-Prim Ministru Viktor Orban kiseb 44.6% tal-voti li hu kemm xejn inqas minn dak li kien imbassar fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika. L-Oppożizzjoni ġabet 29.7% tal-voti. Meta ndirizza l-partitarji, Orban qal li l-politika tal-Gvern tiegħu favur il-paċi ġiet ikkonfermata. Qal li l-Gvern Ungeriż se jagħmel minn kollox biex iżomm l-Ungerija barra mill-gwerra. Fl-Italja, l-Partit Fratelli d'Italia mmexxi mill-Prim Ministru Giorgia Meloni rebaħ l-ikbar ammont ta' siġġijiet fil-Parlament Ewropew b'iktar minn 28% tal-voti. Warahom il-Partit Demokratiku b'25.6% tal-voti, il-Movimento 5 Stelle b'9.7% u l-Lega b'8.8%. Giorgia Meloni qalet li tinsab gwurija ħafna bil-Gvern Taljan li qalet issaw fost l-iktar b'saħħtu fl-Ewropa. L-elezzjoni fl-Italja kienet iddominata wkoll minn astenzjonijiet rekord tant li għall-ewwel darba dawk li ħarġu jivvutaw kienu taħt il-50%.